Irridu nkunu l-protagonisti tal-bidla f'pajjiżna għaliex il-poplu Malti u Għawċi qed iħares lejn il-Partit Nazzjonalista bħala gvern alternattiv b'saħħtu. Dan kien il-messaġġ ewlieni li waslu s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello u tal-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Anthony Sammut waqt id-diskorsi tagħhom fil-Kunsill Ġenerali bit-tema dan hu l-mument. Waqt id-diskors tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello spjega li preżentament il-Partit Laburista jinsab f'paniku totali u hawnhekk fakkar li sa din il-ġimgħa stess il-Partit Laburista gideb fuq il-Partit Nazzjonalista wara li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg mar fi Brussell biex jaħdem kontra Malta. Aħbar li hija kompletament falsa dan hekk kif Alex Borg mar fi Brussell biex jintaqa' ma' numru ta' kummissarji Ewropej. Hawnhekk huwa semma numru ta' sitwazzjonijiet oħra fejn matul l-aħħar snin il-gvern ta' Robert Abela ħadem kontra pajjiżna u kontra il-poplu Malti u Għawċi. Jgħaddu snin. U bl-iktar mod ġust is-sidien jiftħu kawża għal dak li jkun ser ilhom il-Partit Laburista mill-Gvern. U aħna l-koll, aħna il-poplu Malti u Għawċi, inħallsu d-danni għal dak is-serq tal-Partit Laburista. Hekk taħdem kontra Malta, ħbib tiegħi, hekk taħdem kontra Malta. U sissa, tafu kemm ħallasna? Sissa. Xejn inqas minn €1,300,000 bħala kumpens lis-sidien għas-serq li jagħmel il-Partit Laburista bi proprjetà privata li ħataf u li juża abbużivament bħala gażini f'Tal-Pjetà, Birzebbuġa, Santa Venera u Raħa Ġdid bibtijaj. Fil-bidu tal-Kunsill Ġenerali, il-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Anthony Sammut aċċenna li qed tinħass enerġija ġdida fih dan il-Partit Nazzjonalista, enerġija li qed tkompli tikber ma' kull attività li ssir. Huwa fakkar li madwar ġimgħa ilu il-Partit Laburista ivvota kontra l-mozzjoni li tagħmel l-ambjent dritt fundamentali fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, mozzjoni li kienet tissalvagwardja l-ambjent għal ġenerazzjonijiet preżenti u futuri. Spjega li din il-mozzjoni bl-ebda mod ma kienet se xekkel id-delizzi, il-festi jew l-isport f'pajjiżna. Issa nies qed jindunaw in-nies li xabaw fit-traffiku, li xabaw bl-overpopulation, li xabaw bit-diffikultajiet kbar li saret iġġib magħha li jkollok familja, l-ispejjeż, il-prezz tal-proprjetà, l-għoli tal-ħajja. In-nies issa qed jiġbaw ukoll minn gvern li jaqtalhom qalbhom f'kollox, li fejn jaraw ftit tama ta' xi ħaġa differenti, ta' xi ħaġa għal ġid joħroġu u jgħidulhom le ma tistax issir. U għalhekk in-nies issa qed iħarsu lejna u aktar qed jersqu lejna b'interess b'aktar ħeġġa u b'aktar tama, għax l-għażla li għandhom qudiemhom hija din, hija gvern negattiv li għal kollox jgħid le, gvern li jgħejja, gvern li jaqta' qalb kulħadd, li jbeżza bil-babaw, gvern mitlu fl-attakki personali. U n-naħa l-oħra għandek Partit Nazzjonalista immexxi minn Alex Borg li ma waqafx jagħti soluzzjonijiet li jrid iwettaq il-ġid. Giulia Falzona, Net News.